Sorsi fiċin One News ikkonfermaw li n-nominat Malti għal Kummissarju Ewropew, Glenn Micallef, għadda mill-grilling li sar illum war nofsinhar fil-Parlament Ewropew fi Brussell. Glenn Micallef għadda mill-grilling wara li kien hemm il-konferma ta' żewġ terzi jew aktar mill-gruppi politiċi fil-Parlament Ewropew li kienu preżenti fil-Kumitat tal-Kultura u l-Edukazzjoni. Micallef ta' 35 sena se jkun li sar Kummissarju Ewropew minn fost is-26 kummissarju taħt it-tmexxija tal-President Ursula von der Leyen. Qabel, f'sessjoni ta' 3 sigħat, fil-maġġoranza tagħha mistoqsijiet minn membri parlamentari Ewropej minn gruppi politiċi differenti, Micallef wieġeb mod kalm għal kull mistoqsija li saret. Fl-introduzzjoni tiegħu, Micallef sostna li żgħażagħ se jkunu fiċ-ċentru tal-ħidma tiegħu jekk intgħażel mill-MPs. Għalli biex l-Unjoni Ewropea tibqa' relevanti, il-politika tagħha trid issir maż-żgħażagħ u semma li flimkien mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen u joħloq Youth Advisory Forum bilan li l-leħen tal-ġenerazzjoni żagħżugħa jinstema' kif jixraq. Fid-diskors tiegħu Glenn Micallef semma li l-Kummissjoni Ewropea trid taħdem biex tiġġieled il-faqar fost it-tfal biex ħadd ma jibqa' lura. Hawn semma li s-saħħa mentali fost it-tfal trid tkun protetta b'mod speċjali online u se jitmexxa pjan fl-Unjoni Ewropea dwar is-cyberbullying. Mistoqsi aktar dwar dan u sostna kif l-Unjoni Ewropea se taħdem mas-soċjetà ċivili biex tinkoraġixxi kultura fejn vittmi ifittxu l-għajnuna. Intqal ukoll li mis-sena d-dieħla kull proposta mill-Kummissjoni se tkun qed tara li din ma taffettwax b'mod negattiv liż-żgħażagħ. Semma wkoll li fl-ewwel mitjum tiegħu bħala Kummissarju Ewropew se jara li jkollu dijalogu maż-żgħażagħ dwar politika li verament tolqothom. Kellem ukoll dwar l-intelligenza artifiċjali li toffri opportunitajiet ġodda iżda wkoll toffri sfidi ġodda. Hawnhekk semma li hu se jaħdem biex tinħoloq strateġija dwar l-AI għall-industrija tal-kultura u l-kreattività. Dwar il-kultura sostna li din trid tiġi sostnuta u msaħħa waqt isemma li toħloq l-impjiegi u l-opportunitajiet. Mistoqsi dwar tkabbir tal-Unjoni Ewropea, Micallef sostna li żgħażagħ għandhom ikunu ċentrali f'dawn id-deċiżjonijiet. Semma wkoll kif l-Unjoni Ewropea trid taħdem aktar dwar l-isports, hekk kif 45% tal-popolazzjoni Ewropea ma tagħmel l-ebda attività fiżika waqt li bosta tfal qed iqattaw iżjed ħin mal-mobile. Mistoqsija minnhom lil Micallef kienet dwar jekk hux aċċettabbli li nisa transgender jieħdu sehem f'attivitajiet sportivi. B'mod kalmu ċar, in-nominat Malti wieġeb li din hija deċiżjoni tal-organizzazzjoni sportiva u tagħmel dan b'mod indipendenti. Minkejja dan, qal li l-isports huwa kulħadd, irrispettivament mill-ġeneru tal-persuna. Ma' din it-tweġiba kien hemm ċabċiba mill-membri parlamentari Ewropej preżenti. Dwar il-fondi Ewropej, Glenn Micallef saħaq li l-Kummissjoni trid tiżgura li l-fondi Ewropej imorru għall affarijiet li jbenefikaw l-aktar liż-żgħażagħ. Issemma wkoll Erasmus fejn sostna li dan hu proġett importanti fil-valuri tal-Unjoni Ewropea u dan irid jkompli jissaħħaħ. Mistoqsi dwar il-portafoll assenjat u sostna li jaħdem ma' bosta kollegi fil-Kummissjoni Ewropea u li ħerqan biex jaħdem fiha. Hawnhekk u semma kif l-irwol li ġominat fih se jaħdem biex jindirizza l-isfidi fis-saħħa kemm bil-kultura u anke bis-saħħa. Wara li wieġeb għal mistoqsijiet kollha, Micallef sostna li wara din is-sessjoni jista' jifhem aħjar il-prijoritajiet tal-Kumitat. Hawnhekk saħaq li kull sena se jkun qed jgħaddi r-riżultati li se jilħaq matul il-mandat tiegħu. Major challenges stand before us. Major challenges that require bold responses. Bold European responses. Conflict, inequality, and climate change are now all part of our political reality and already have a direct impact on our lives. Our approach to intergenerational fairness, youth, culture and sport is central to Europe's responses to these challenges. Sija wara l-grilling saret laqgħa sigrita bejn il-koordinaturi mill-gruppi politiċi biex jieħdu deċiżjoni dwar dak li wieġeb dwaru Glenn Micallef, waqt li d-deċiżjoni finali tkun magħrufa fil-21 ta' Novembru fit-tmiem il-proċess ta' nominati kollha u ssir laqgħa bejn il-kumitati dwar ir-rakkomandazzjonijiet tagħhom. Wara dan il-pass fil-plenarja tal-Parlament Ewropew fl-aħħar ta' din ix-xahar issir votazzjoni għal kulleġġ sħiħ tal-Kummissjoni Ewropea. It-terminu tal-Kummissjoni Ewropea mistenni jibda fl-ewwel ta' Diċembru li ġej.